li kieku ngħidilkom illi ittieħdet deċiżjoni li ma nibqgħux niċċelebraw l-ikla tal-mulej. U lillum l-aħħar darba li se nagħmlu dan. Il-ħajja tiegħek tkun affettwata b'xi mod tanġibbli, ġifieri b'mod reali li tista' tarah u tħossu jew tibqa' għaddejja kif inhi. Daqs li kieku ma ġara xejn. Ġifieri bl-ikla tal-mulej. Jew mingħajra xorta. Aħsbu fuq dan. Probabilment fostna ikun hawn min għadu indifferenti għas-sinifikat u l-importanza li l-ikla tal-mulej għandha l-ħajja tagħhom. U kieku kellna nistaqsuhom x'effett reali qed tħalli fuq il-ħajja tagħkom l-ikla tal-mulej. Jew fil-verità x'qed tiggwadanjaw mill-fatt li ġimgħa wara ġimgħa int qed tipparteċipa mill-ħobs u l-inbit. U probabbli sibuha diffiċli nisek illi jagħmlu lista jew ngħidlek jelenkaw il-mod kif il-parteċipazzjoni tagħhom qed tiswielhom, qed tkun ilhom tajnuna fil-mixja tagħhom ta' fidi, qed tgħinhom biex jgħixu aktar ta' dixxipli veri ta' Ġesu. U għalhekk illum nixtieq nistidinkom biex għal tal-inqas poġġu dil-mistoqsija kull wieħed u waħda minnkom lilkom infuskom. Xi tfisser verament għalija? Din l-ikla. U x'valur għandha għal ħajja u s-saħħa spiritwali tiegħi. Hija importanti imma irrelevanti jew imprattika. Hija superflua ġifieri żejda u nista' ngħaddi mingħajrha fil-verità mingħajr problema. Forsi hija insinifikanti jew bla valur, sempliċi, hekk ritwal, drawwa, jew inkella hija fondamentali, hija indispensabbli għall-għejxien bħala dixxiplu, ġifieri ma nistax ngħaddi mingħajrha, assolutament. Dawn il-mistoqsijiet faċli twiġbuhom, faċli nwiġbuhom forsi f'ġi sekondi, però jekk tridu twiġbuhom korrettament, fil-verità nistidinkom illi tħarsu daqsxejn lejn l-imġiba tagħkom u d-dispożizzjoni tagħkom qabel l-ikla, waqt l-ikla u wara l-ikla għaliex dak jurikom x'sinifikat, x'valur qed tagħtu il din l-ikla u jekk verament hix qed tkun ilkom tajnuna jew le. Qabel l-ikla, ara jekk inti tersaqx lejn l-ikla b'antiċipazzjoni, b'entużjażmu, b'ħajra. Tara din l-antiċipazzjoni fik qed tersaq lejha b'dan il-mod waqt l-ikla, pereżempju, kemm qed tkun ħieni ta' bilħaq illi inti fost dawk li inti mistieden biex tieħu sehem minn din l-ikla tal-ħaruf. Tara hekk din lena kuntenta li inti wieħed waħda minn dawk li qed tipparteċipa f'din l-ikla jew le. U wara tħossok sodisfat verament dak li rċevejt, kuntent li bil-fidi ġejt mitmuħ dak l-ikel spiritwali tant li tirritorna lura d-dar imsaħħaħ, imqawwija dak li rċevejt permezz tal-ikla jew le. L-aħwa tafu li faċli, naqgħu f'rutina. Tafu illi l-azzjonijiet tagħna u d-diskors nirrepetu spiss jispiċċa ma jfisser xejn u nidrawh. Jiġifieri kull wieħed waħda minna għandna dak ir-riskju li nsibu ruħna fih minħabba fek llum qiegħed nistidinkom tirriflettu fuq dawn il-mistoqsijiet u tweġbuhom u kull wieħed u waħda minnkom għalikom mhux għal dak ta' ma ġembkom jew dak li qiegħed warajkom. U jekk taraw nuqqas, jekk taraw bżonn, inħeġġiġkom, irrimedjaw, irranġaw, għajt għadni ma fimx, għadni mhix qed napprezza, mela x'nista' nagħmel biex nifhem aktar, x'nista' nagħmel biex napprezza aktar x'qiegħed nagħmel, x'qed isir f'din l-ikla tal-mulej. Għaliex il-Kristjan għall-Kristjan l-ikla tal-mulej hija ikla sempliċi vera, però hija ikla profonda, hija ikla mill-isbaħ. Ma jistax ikun li għall-Kristjan tkun xi ħaġa insinifikanti.
qatt m'għandu jqisha bħala xi ħaġa żejda u allura jgħaddi mingħajrha bla problema. Mhux biżżejjed li tkun importanti, imbagħad tkun irrelevanti, ineffettiva u imprattika l-għejxien ta' kuljum bħala Kristjan. Le, għal Kristjan din l-ikla tal-mulej suppost tkun fondamentali, indispensabbli, jeħtieġa, xi ħaġa li għandu bżonna mhux żejda imma vera bżonn juża biex il-grazzja li rċieva meta hemmen tkompli tikber, tkompli tiżdied, tkompli tissaħħaħ. Dan huwa l-mod li għandna nersqu għal din l-ikla tal-mulej. Hija hekk għalik, hija hekk għalik l-ikla tal-mulej illum. Ħanitolbu lil Alla jgħinna l-aħwa biex idawlilna aktar moħħna ħalli nifhmu dejjem iktar is-sinifikat ta' din l-ikla, napprezzaw aktar il-valur ta' din l-ordinanza li Kristu Ġesu ta' lil niesu biex josservawha sakemm jerġa' jiġi. Amen.